L-iżvilupp amministrattiv diġitali f'pajjiżna kompla jagħmel passi importanti, hekk kif kważi 80% taċ-ċittadini lokali bejn is-16 u l-74 sena għamlu użu mis-servizzi offruti mill-Istat fl-2025, bżieda ta' 2.4 punti perċentwali fuq l-2024. Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ipoġġu lil Malta sew il fuq mill-medja Ewropea ta' 70%. Din il-prestazzjoni tpoġġi lil pajjiżna mal-aqwa fl-Ewropa b'livell li ta' adozzjoni ta' servizzi digitali u qrib ħafna ta' dawk mexxejja fid-diġitalizzazzjoni bħad Danimarka, l-Olanda u l-Finlandja. Bil-maqlub hemm kontrast qawwi ma' dawk fin-naħa t'isfel tal-klassifika bħall-Italja li reġistrat livell ta' 55.1% filwaqt li fil-Bulgarija livell u ta' 31.5% u fir-Rumanija 25.3% jew 3 darbit inqas minn pajjiżna. Is-servizzi ta' governanza diġitali f'Malta li jingħataw minn servizz.gov huma varji u jinkludu applikazzjonijiet u sottomissjoni ta' dokumenti uffiċjali online, aċċess għall-informazzjoni amministrattiva jew komunikazzjoni diretta ma' dipartimenti tal-Gvern. Ir-riżultati għas-sena l-oħra juru kif Malta qed tkompli tissaħħaħ bħala pajjiż avvanzat fid-diġitalizzazzjoni tas-servizzi pubbliċi, fejn aktar ċittadini qed jinqdew b'mod iżjed effiċjenti u konvenjenti għalihom, minflok jinqalgħu minn djarhom jew mix-xogħol u jaħlu ħinhom jistennew f'xi dipartiment tal-Gvern.